Omar Trabelsi ta' 35 sena Miżurri baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi li żamm minuri li kienet taħt ordni ta' protezzjoni. Ġie spjegat li r-raġel ġie arrestat wara li l-pulizija rċeviet informazzjoni li xi persuni kienu qegħdin jorqdu barra fit-triq fl-inħawi tal-Gżira, b'waħda minnhom tkun tfajla ta' 16-il sena. Peter Dingley ta' 21 sena mill-imtarfa u Ryan Paul Dettier ta' 25 sena minn Pembroke inżammu arrestati wara li tlieta filgħodu ġew mixlija li fit-13 Ottubru li għadda ippruvaw wettqu hold-up separati f'Taslima waqt li kienu armati b'sikkina. Il-vittmi jinkludu anzjani li rreżistewhom. L-ewwel każ mixlijin bih seħħ l-ħabta tal-5 ta' filgħodu fil-viċinanzi ta' Banka tal-Lottu fit-triq il-Kardinal f'Taslima, waqt li t-tieni seħħ fl-istess jum għall-ħabta tas-7 ta' filgħodu fit-triq Howard. Fiż-żewġ tentattivi l-akkużati spiċċaw ma serqu xejn. Il-pulizija ġabru numru ta' filmati tal-kameras tas CCTV bħala parti mill-investigazzjonijiet tagħhom minn fejn identifikaw li żewġ żgħażagħ. Il-qorti semmet kif l-akkużati għandhom il-vizzju ta' droga u m'għandhomx residenza fissa. Minkejja li talbu l-bejl, il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Nadine Santlija żammithom arrestati minħabba biża' ta' intraċċi tal-provi u anke għax il-vittmi qed iridu jiġdu. Koppja resident il-Marsa ġiet ikkundannata sentenza f'total ta' 42 xahar ħabs sospiżi flimkien ma' multa ta' 80,000 euro wara l-instabu ħatja ta' ħasil ta' flus minn tisrif ta' ċekkijiet mill-ħanut tagħhom fil-Marsa stess. Huma ġew akkużati fost oħrajn li għal numru ta' snin kienu qed jagħmlu negozju bla permess. Jirriżulta li l-awtoritajiet ġew infurmati b'ammont sostanzjali ta' ċekkijiet fil-kont bankarju tagħhom li ħafna drabi kienu jkunu indirizzati lil persuni Afrikani. Minn hawn instab li r-raġel li kien jirċievi l-benefiċċji soċjali u martu li taħdem f'confectionery u Banka tal-Lottu iddikjaraw tul kumplensiv ta' madwar 50,000 euro fis-sena bejn l-2015 u l-2019. Mill-provi quddiem il-qorti ħareġ li l-mara kienet issarraf fiċ-ċekkijiet ta' terzi persuni waqt li tagħtihom ammont imnaqqas mill-valur taċ-ċekk. Bejn l-2010 u l-2020 iddepożitat madwar 8,000 ċekk. Il-Maġistrat irrimarka li għalkemm ir-raġel ma kellux x'jaqsam mat-tisrif ta' ċekkijiet u diffiċli li ma kienx jaf b'dak li kienet twettaq martu u għaldaqstant ikkundannat lil mara 24 xahar ħabs sospiżi għal 4 snin u multa ta' 42,000 euro u lir-raġel 18-il xahar ħabs sospiżi għal 42 xahar u multa ta' 38,000 euro. Ġie ordnat ukoll li fi żmien 30 jum id-direttur tal-Uffiċċju għall-Irkupru tal-Assi jistħarreġ xi proprjetà għandha l-kopja għal skopijiet ta' konfiska tal-assi.